Street Smart hija inizjattiva tal-Fundazzjoni Mapfre b'kollaborazzjoni mal-Malta Public Transport immirata għal tfal bejn l-4 u 8 snin li segwi l-vjaġġ ta' karattru fil-waqt li tgħallem dwar suġġetti differenti relatati mas-sigurtà fit-triq. Waqt it-tnedija fl-Iskola San Anton, il-kap eżekuttiv ta' Mapfre Midilsi u r-rappreżentant lokali tal-Fundazzjoni Mapfre f'Malta Javier Moreno qal li s-sigurtà fit-toroq u fit-trasporti hija essenzjali, speċjalment meta wieħed iqis l-att ta' vetturi li għandna fit-toroq tagħna. Il-Manager Ġenerali tal-Malta Public Transport Konrad Pule qal li tfal jistgħu jkunu katalisti għall-bidla, speċjalment meta jirrakkontaw il-lezzjonijiet li jkunu talmu fl-iskola lill-membri tal-familja tagħhom u bekk jixerdu aktar għarfien. L-iskejjel parteċipanti se jirċievu kopja tal-worksheets flimkien mal-link għall-videos. L-għalliema jistgħu jitolbu ċertifikati ta' Street Smart biex jiġu preżentati lit-tfal flimkien ma' rigal żgħir. Ir-reġistrazzjonijiet qed jiġu offruti b'xejn fuq bażi ta' min jiġi l-ewwel jinqeda l-ewwel.